u San Gaetano iltaqgħu ġewwa l-Ħamrun f'nofs il-pjazza ta' Fradbigu mill-gabban ordnaw Bezzun għaliex it-tnejn kellhom il-ġuħ u ikkonfondew kif sajħalsuh. Għamlu bant ma tal-gabbana il-Bezzun jieħduh bid-dejn minna rebda interessi u jħazuh fi żmien jumejn poġġew fuq bank u bdew jitluh bejniethom dawn it-tnejn qasmuh. Bdew ifasslu pjan ġo moħħhom xejn ma kellu jmur ħażin, partitarji jiffissati, popolari l-qaddisin għalhekk it-tnejn kienu deċiżi jiġbru ġabra mill-Ħamruniżi. Marru fil-gazin tal-futbol u offrewlhom l-istaġun, wedduhom lil-Ħamrun Spartans ikunu champions tal-ballun. Il-komitat kien suspettus, preferew li jixtruh bil-flus. Anki daħlu f'tal-politika u laqawhom bl-istess mod, għalulhom jiddispjaċina imintkom ma għandkomx vot għaliex hawnhekk namlu l-pjaċiri lil kull min jippompjalna l-liri. San Giuseppe u San Gaetano issa kienu bdew jajjew l-aħħar tama li kien fadal jinqasmu id-deċidew kulħadd imur fil-gazin tijaw u jara x'jista' jiġbor miegħu. San Gaetano marf tat-tamla u minħadd ma ġie mill-qoħ. San Giuseppe marf tal-miskina iżda lanqas bis-sarfuh. Viva il-marċ, viva x-xalati u l-qaddisin mhux kalkulati. Fet li l-om jidħlu il-knisja għarafhom il-kappellan dejjem kull ma qed jitolbu huwa għall-sakristan minn hemmhekk biss ħarġu ferħana u marru jħallsu tal-gabbana. Minn hemmhekk biss ħarġu ferħana min mhuwiex magħna.